Mażżerni u kif is-serdug beda jidden l-arka ta' Noe fis-siġġiewi ra titweli ta' 5 tigri speċjali. 2 minn dawn it-tigri huma ta' lewn abjad, tigru oħra hija ta' kulur abjad fil-griż bi strippi suwed u li possibilment hija tar-razza Maltese Tiger u tigru oħra fost l-oħrajn hija tar-razza Golden Tabby. F'kumment ma' dan l-istazzjon Anton Kutajjar, sit l-arka ta' Noe li b'dedikazzjoni mħabba kbira joħsieb dawn it-tigri u l-annimali l-oħra spjega kemm huwiex faċli tuħu ħsieb tigri kbar bħal dawn li wħud jiżnu kważi 300 kilo. U qal ukoll li dawn it-tigri ser ikunu qed imorru f'żus oħra madwar l-Ewropa. Lum għal dal-lejl kellna naqalejl daqsxejn twil, kellna ħbes tifrieħ, għadni ma nafx x'inhu għax għadni ma ċċekkjajthom x'hekk in-nisa jew il-kella l-ġiel. L-enclosures tagħna qegħdin apposta biex nifriġu l-irġiel minn man-nisa u darba fis-sena inagħmruhom. Issa daw il-5 tigri qed nippjanaw li jmorru ġeżus għal ġol Ewropa. Wara li tkun weldithom dawn il-5 tigri tista' tabbandunahom. Kutajjar jispjega li l-ħaddiema tal-arka ta' Noe huma kollha preparati biex jieħdu ħsiebhom huma. Issa il-futur tagħhom qiegħed hekk, issa jekk hi għal arsqati tabbandunhom ikollna rabbuhom aħna bil-bottles, fimt, u fejn aħna llum sirna tajbin ħafna biżżejjed biex irrabbuhom u isalvaw żgur. Dan il-park li fih varjetà ta' annimali bħal xadini, pappagalli, ċrif u zebra issa għandu 23 tigra differenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.